Inġew Farrugia, magħruf bħala aktar bħala Dulli, u inni miżżewweġ 43 sena lili. Jiena Veronika, ismuni bħala il-mara tad-Dulli. Naħseb il-sigriet paċenzja u wkoll filgħodu inni miżżewġa 43 sena qatt ma naf li qomtu sibtu ħdejja, dejjem jitlaq qablina ma qomx kmieni, jiġi jiekol jerġa' jitlaq. Daqshekk u qattaw ftit sigħat biss flimkien. Għalhekk bqajna ħafna. Dak huwa s-sigriet. Bqajna fuq il-palk. Joe kien se jkollu l-birthday u ħabiba tiegħi qalt li ver kienet għandi 15-16 dak l-ilma. Qalt li xtrilu kard il-Joe kienet taf li l-infanzjah u hi kienet toħroġ ma' ħabib tiegħu. Qalt li wejja qalt li ħajkollu l-birthday qalt li xtrilu kard qiltilha le. Di l-ħabiba tiegħi Antoinette minna minsellmilha. Abda xrat li kard li hija di. U fuq din il-kard għalt li jimli jielu u ktibtlu to my best friend Joe, insomma. U din il-kard kella tkun il-bidu ta' ħajja kollha tlajja u inżul, tlajja u inżul, tlajja u inżul, imma għadna tilajnu nażlin, Joe. 50 sena, Mela, żgur, dik kelli 15-16. Mela. Għadda żmien. Il-paċenzja li għandu li ħubija, xina nervuża ħafna u jekk jitla li nibda n-nervja malaj imma u jibqa' kalm ma jgħidli xejn u anke jekk forsi ma nkunx sajart li rari ħafna. Imma qatt ma jgħidli għax ma xejn tax inkwieta biċċa ħobs u hekk u paċenzjuż ħafna. Li nara tirrispetta l-kulħadd, tieħu paċenzja b'kulħadd u tħobb lil kulħadd u taqbeż għal kulħadd. Veronika. Jien qatt ma nista' jien nervuża, allura jien vera qabel speċjalment kif konna għadna niżżewġu konna ħafna argumenti. Imma jien nargumenta ma mbagħad ma rridx ma noqgħodx ma nitkellimx għax aktar toqtonni, ngħidlu waqgħod titkellem għajdli xi ħaġa nittanni. U dak kien jibqa' siket kwiet, ġieli jagħmel qasħa temnuni jumejja u tlieta ma jkellimniex u jien kont ninħaraq ta' vera hemmhekk kien jagħmel ta' missalek. M'għadux. Fil-ħanimu. Għalek għam set mullura. Mux għalek. Konna morna, qatt ma sifirt. Ruma, u. Morna Ruma. Għax da kellu bilet, għas flus ma kelli gimbaqali. Għalli la għalli sanaqtalek il-tikit. U morna Ruma jenu da. Kienet għandi 19 għax niżżewġ żgħira, qatt ma ħriġt mid-dar u daw ma tantx kont sifirt intlaqqas. La darba biss. Insomma, spiċċajna fejn l-istazzjon ta' Ruma ta' l-indirizz ferridu marru minna u minn hemm tħanna. Konna d-nazar li mħabbat baqbaq ġo fina, kif wasanna l-lukanda konna ċub u nħabbu. ċub. U darba minna mrna niġraw, ħriġna u tħanna s-soltu ċub u għedin nħabbu f'daqqa waħda daqqa li inta tisma bħali tlax ġara. Għalli mintix tismaħħom iċabxbu. Jienet li jimmeċ nisma, għalli għaf, ġejt nisma bravi, ankora. U daqqa li għedin jarawna, t-lamejn jien. Għax ġollu kanda konna u daħalla tiqa. Tiqa miftuħa, kolla rjus. Għax it-triq kienet dejqa. Sal-kok bil-bildija rajtu jgħat id-daħħal biex jgħal. Tal-lukanda kollha ġew. Tal-faċċata, mhux tal-lukanda tagħna. Kienu toroqdu jew. It-triq kienet dejqa, allura it-tieqa bdiet tagħti għal kważi fit-triq l-oħra. Dik fuq l-imħabba. Dik fuq l-imħabba u di vera ġrat. Il-fiduċja f'xulxin u s-sinċerità. Dment li ma jkunx hemm fiduċja dak ikun il-bidu ta' tmiem. Is-sagrifiċċju għal xulxin, jekk ma tkomx daw, żarmaw mill-ewwel. Inti x'qa' tgħidilhom ġew? L-istess diskors, issa drajtek u l-konkurs ngħid xi ħaġa. Rid naqbel. U għajja, taħħa jgħidilhom. Mhux bħalma tajt fiduċja, il-paċenzja x'dejjem insemmija jien il-paċenzja flimkien. Li tafda, għax dik il-fiduċja li tafda l-xulxin. Aħna pereżempju min jaf kemm il-darba Veronika kella partijiet marġil biss. Fuq il-palk. Darba minnhom sal-ħabs.
Mort nirrex tal-ħabs. Ma l-irġiel kollha ħabsin, waħedha. Tafda u. Lo qatt ma kellna problemi. Imma x'dejjem kien hemm il-fiduċja bejnietna. Fiduċja. Da mhux għax tirrex ta' għax kulħadd għandu x-xogħol tiegħu u kulħadd marġilu nisa se jintaqa' fuq il-postijiet tax-xogħol, fuq il-postijiet tad-divertiment. Inti trid tkun li tibżal l-imħabba. Skam it-tantawni xjuħ. Qatt ma waqajt. Dajjem żummit.